It-temp sabiħ li sebaħ bih il-jum tas-Sibt ikkumplementa l-atmosfera ferriħija li żvolġiet fi Pjazza San George fil-Belt Valletta għal-Karnival ta' tfal. Tfal li jkunu ilhom ġimgħat u xhur jistennew dawn il-jiem ta' bluha biex fihom jilbsu l-kostum tagħhom. Tkellimna moħut minnhom li bidbissima minn widna sa widna spjegaw l-għażla tal-ilbis tagħhom. Ġejdi, ta' xiex inti libes illum? Ta' Ninja Turtle. Pulizija. Jina libes ta' cowboy. Ta' Fairy. Ta' Prinċep. Ta' Kok. Taf x'jagħmel fuq? Sajjer. Inti taf is-sajjer. Ejwa. Il-karattri differenti żewqu l-attività li kienet għaddejja fi Pjazza San George, ippreżentata miċkejken Ejken Buħaġar. Il-karnival vera l-iktar sena li nħobba li għax kull tifel u tifla jilbes il-karattru favorit tiegħu u naħseb li żżar u kbar vera joġbihom dil-ħaġa. Bħal kull sena uħut mill-kostumi jispikkaw u jiġbdu lajn, mhux bistana iżda anki ta' dawk li nsertaw kienu għaddejjin fit-toroq tal-Belt Kapitali. Waqfuk xi nies biex jieħdu xi ritratti jew xi selfie miegħek. Iva, Maltin u barranin. Ija, wafquni ħafna nis turisti anka barranin biex jieħdu ritratti u kollu jgħidu beneficent biex jieħdu. U għalkemm forsi huma l-kostumi l-aktar maħbuba mit-tfal f'dawn iż-żminijiet, hemm elementi oħrajn li jibqgħu minsuġa fil-memorja ta' ċkejknin. Nuhu pjaċir. Nilbes kostum. Noqgħod niġi l-belt, ikun hemm ħafna atmosfera sabiħa, joqgħod jismu tfal. X'nieħu pjaċir. Kuna ħafna kuluri, sabiħ. Għax fil-karnival ħossni aktar speċjali. Hey, hey, hey!